li kellha tibgħat mal-2000 euro lil bina biex ikun jista' jħallas operazzjoni serja li kellha bżonn martu barra minn Malta, spiċċat kellha tinvesti bil-fors fil-Lavalette Multi Manager Property Fund biex tkun tista' tiġbed il-flus li kellha fil-bank. Din il-mara wara li saret taf li bina kellu bżonn dawn il-flus u marret il-Bank of Valletta tirtira din is-somma, kienet informata li l-flus li kellha kienu marbutin u mhux fil-kont kurrenti. Il-mara fitra li batet lill-MFSA, lill-Prim Ministru, lill-Ministru tal-Finanzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni qed tallega li l-bank kien dispoż biss jaċċetta li jagħtiha l-flus li kellha marbutin fuq kundizzjoni waħda. Il-kundizzjoni kienet dik li l-mara tinvesti l-bqija ta' 22,000 euro li kellha f'dan il-kont fil-Lavalette Multi Manager Property Fund. Fiċ-ċirkostanzi ta' saħħa li kienet tinsab fiha l-mara ta' bina, l-omm iddeċidiet li taċċetta l-offerta li jagħmel il-BOV, bir-riżultat li spiċċat tilfet madwar 7,000 euro mis-somma investita wara li dan il-fond spiċċa tilef miljuni kbar ta' euro. Din il-mara hija waħda mill-ħafna investituri mingħajr esperjenza li kienu mibjuha dan il-fond li suppost kellu jkun mibjuh biss lill-investituri professjonali u ta' esperjenza. Il-mara iddeċidiet li tressaq il-każ tagħha quddiem l-MFSA wara li fl-aħħar ġranet semet fl-aħbarijiet kif ħafna pensjonanti bħala nies b'negozji żgħar u hekk ħaddiema tat-tarzna spiċċaw tilfu ħafna mill-flus li investew fil-Lavalette Multi Manager Property Fund. Fl-aħħar jiem fl-MFSA komplew deħlin aktar ilmenti ta' persuni li jaħsbu li ġew mibjuha prodott li mhux suppost kien mibjuh lilhom, inkluż dawk li aċċettaw l-offerta tal-BOV. Skont iċ-ċermen tal-awtorità, il-Professur Bannister, jekk l-awtorità se ssib li kien hemm bejgħ ħażin se tieħu azzjoni xierqa.